Botta u risposta ser jiġi mwassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room. Antonello bada jisemmilkom jagħtikom merħba 17 il-programm mis-sensiela Botta u risposta fejn il-lejla ser nkunu qed nitkellmu fuq it-tazza tad-dinja li ser tibda ġewwa l-Qatar nhar il-Ħadd li ġej. U għal dan il-għan il-lejla miegħi fuq il-panel fuq in-naħa ta' fuq ix-xalluk għandna lill-Viċi President tat-Torsida Brażilejra Malta Raven Merċieqa fil-waqt li fuq in-naħa tal-lemin għandna partitarju tal-Ingilterra li huwa Andrej Xiberras. Nfakrukom li jekk tixtiequ tintervjenu matul dan il-programm intom tistgħu tagħmlu dan billi tħallu domandi tagħkom fis-sezzjoni illi għandna marbuta max-xandira tal-lejla. Biss qabel ma nibdew tajjeb illi nirrapportaw ukoll id-draw ta' 2-2 illi t-tim nazzjonali Malti ġab illum f'taqali kontra il-Greċja fejn ukoll il-Maltin setgħu wkoll rebħu l-logħba iżda sfortunatament Funtas 4 minuti mit-tmiem ġab id-draw wara li Malta saħansitra elbet l-iskor favorija b'gowls ta' Jurgen De Gabriele u penalty ta' Teddy Tewma fit-tieni taqsima. Insomma, nibdew il-programm tal-lejla wara din l-introduzzjoni Raven u Andrej l-ewwel qed insemmilkom u nirringrazzjakom tal-li l-lejla inaqadtu magħna sa fl-aħħar din it-tant diskussa tazza tad-dinja tazza tad-dinja tax-xitwa, drittijiet, kontroversji, eċetera, eċetera, issa tinsab fostna. Xtaqt li qabel ma nibda nħu l-ewwel kumment ġenerali fuq kif intom bħala partitarji qegħdin tippreparaw għal din il-kompetizzjoni li anke se ssir ukoll fi żmien mhux tas-soltu jekk jogħġobkom. Mela, naħseb jiena bħala kompetizzjoni ta' tazza tad-dinja fi xitwa niddubita naħseb qatt ma saret, ġifieri dana, hija eċċezzjoni ġifieri. Aħna bħala klabb tal-Brażil f'Malta, Torsida Brażilera Malta qed nippreparaw għaliha wkoll biħġana kun qegħdin nistennewha wkoll inħobbu l-Brażil. Ġifieri, ovvjament issa wasalna wara l-kantuniera u ħan nibdew ġifieri dal-waqt illum u naraw it-tim favorit tagħna ġifieri l-Brażil. Nsellem lek Antonello, s-semmija. Nirringrazzjak tal-stedina ta' dal-programm. Kif qed inti nistennew dil-kontroversja kbira. Qatt ma kienet World Cup fix-xitwa, ma naraw x'ħajaħbad x'ħajġri. Ovvjament, apparti kollox u l-kontroversi ħanaraw nuqqas kbir ta' players, fosthom ħafna players tal-injuries, mill-injuries u kif ukoll kif taf inti kien hemm m'għaddiex ukoll bħal ovvjament in-nazzjonal Taljan, eċċetera. Raven, nibdew nitkellmu fuq it-tim tiegħek issa l-Brażil illi deħlin għal din il-kompetizzjoni bħala il-favoriti ħanejdu hekk. Għandkom diversi stili fosthom Neymar, Vinicius Junior u Gabriel Jesus li anke bħalissa għaddejjin minn forma tajba ħafna mal-klabs rispettivi tagħhom. Inti taqbel ma din it-tikketta li qed itukom ħafna kodba tal-imħatri li qed ipoġġukom bħala l-favoriti numru wieħed għar-rebħ tat-tazza tad-dinja ta' din is-sena? Ifhimni, aħna bħala tim nazzjonali Brażiljan il-Brażil minn dejjem kien hemm, ġifieri mill-ewwel World Cup minn 1930 sa dis-sena stess 2022. U dejjem kien ipparagunat dal-aħħar snin ovvjament mill-era ta' Pele l-istel mill-58 law dejjem it-tim tal-istilel. Ġifieri ma nħu xejn bi kbir li qed on top anke bħalissa l-Brażil, ġifieri l-iskwadra kif għadek kemm attinti li għażel Tite stess li naħseb kellu l-ikbar biċċa xogħol għax da tant kemm hemm għażla kbira u plejers kbar
illi dejjem inaqqas il-lista dejjem inaqqasha sakemm ġaba 26 plejer li jgħid bihom il-Qatar bħalissa. U jiena iva fil-fema tiegħi naħseb iva il-Brażil Tite bħala coach Weissman għażel ġifieri skwadra tajba ħafna l-Qatar, ġifieri. Ħafna. Għandhem diversi players Brażiljani illi wkoll qegħdin jilagħbu ġewwa l-Ingilterra fosthom semmejna Gabriel Jesus. Minix ċerti dirlem xi players oħrajn li bħal Richarlison ta' Tottenham. Li għalija huwa top talent, ġifieri. Martinelli. Anthony. Tajba mal-Arsenal. Anthony. Le, fimni il-Brażil. Fimni il-futbol tagħhom jesprimi futbol sabiħ. Però qed narhom ħafna naqas bilanċjati. Jiena forsi ma tantx naqbel li huma l-favoriti għalija naħseb l-Arġentina. Ir-raġuni hija li daw għaddejjin minn 36 logħba bla telfa. Għandhom ukoll bilanċ iktar narhom bħala players kif ukoll qed tissemma l-aħħar World Cup ta' Messi, da nafu xista esarraf meta jkunu form, kważi diffiċli żommu. U bħala bilanċ ta' skwadra qed narhom b'saħħithom ħafna. Għalkemm ovvjament jiena mhux qed neskludi l-Brażil, però nara li m'hemmx jisu favorit assolut dil-World Cup. Naħseb hemm 4 timijiet u narhom li jistgħu jiċċallenġjaw. Għalfejn tarmu żbilanċjat il-Brażil? Fil-fema tiegħi narhom żbilanċjati għax naħseb id-difiża ta' il-Marquinhos għalija jiena qiegħda naqbatuta il-fullbacks tagħhom mhux daqshekk narhom attrezzati ħdej timijiet oħra. Goaler jekk jilgħab Ederson li għandi d-dubbi tiegħi naħseb iktar Ellison jekk ikkorreġini tajjeb tal-Liverpool mhux għaddej xi fażi tajba, però ovvjament kif edna huma quddiem naħseb tista' tgħid li huma l-aħjar tim bħala attackers. Imma mbagħad nemmen ukoll li għandhom plejer bħal Neymar li għandu talent kbir, però l-opinjoni tiegħi naħseb li ħajfixkel ħafna iż-żgħażagħ ta' talent mimli ta' talent li għandhom x'għandhom Rapinha, Anthony, kif semmejt inti Vinicius Junior, Gabriel Jesus, Richarlison. Naħseb li forsi kieku flok Neymar rajt l-opinjoni tiegħi il-Firmino, naħseb konna naraw iktar bilanċ jien l-opinjoni tiegħi bħala attakk. Jiena naħseb għandek punt, jiena ma narax li pereżempju l-Brażil huma l-favoriti ma teskludi l-ħadd. Jiena l-Arġentina Brażil ġifieri narahom hemmhekk, mhux se neskludi ovvjament it-timiet Ewropej bħal Franza li intattada minn kull imkien. Franza tajbin u għadhom tajbin minn kull imkien mill-aħħar World Cup li ħadu. Li forsi ma naqbilx miegħek imħabba il-goaler, id-difiża itranġat ħafna, naf li żgur li kien hemm problema fit-tim nazzjonali Brażiljan meta għandek delivery minn nofs il-ground għall-attakk għalhekk Tite tefa' il-Neymar fin-nofs quddiem għandek il-Richarlison għalija Neymar postu fin-nofs, mhux fuq il-linja. Fuq il-linji issa għandek il-Vinicius u l-Anthony oħra. U plus għandek ġifieri għandek 8 attackers li jsegwuhom għax għandek il-Anthony, ir-Rafinha u Rodrigo u Vinicius u l-Martinelli. Għandek il-linji tal-Brażil li huma tajbin ħafna bħala attaktiva il-Brażil ndana. Dik kien hemm daqsxejn ta' problema id-delivery minn nofs il-ground, logħba tibda tintrabaħ minn nofs il-ground, id-delivery għall-attakk. Jiena nara. Għalkemm kif qed tajt inti wkoll Casemiro jagħti bilanċ iktar, għax Casemiro naħseb m'għandhomx plejer ieħor dak ir-rwol il-Brażil, dak il-livell. Id-difiża li rid ngħid għax ovvjament nfaħħar il-Thiago Silva, x'Thiago Silva anke maċ-Chelsea qed jilgħab tajjeb, però qed ninsew li da kapaċi jiflaħhom dawk il-logħbiet kollha. Għax overall kieku jkollu jkunhom form
naħseb Thiago Silva xorta huwa l-ħajar defensur Brażiljan, però dik li nara ġifieri, però kif semmejt Marquinhos huwa naħseb l-istilla tat-tim Brażiljan fuq wara. Dan, apparti xettiku wkoll ta' Alves jien naħseb Alves. ma tantx naqbel magħha kien hemm players forsi aħjar minnu ġifieri ma għamel żmienu ġifieri ta' kien top player da qed ngħidu player kbiru, ġifieri wieħed mill-aqwa right backs. Huwa player kbir, fil-fatt Dani Alves huwa l-iktar player li rbaħanuri fid-dinja. Mawx player bħal Dani Alves. Dan l-età li għandu 39 sena 43 u nur mal-nazzjonal tal-Brażil u mal-klabs u mal-klabs kollha. Ġifieri ma mawx player bħalu, però jiena dejjem ngħid illi ġo tim fil-fatt saret fl-Olimpjadi. Il-fatt ukoll għandna qegħdin ukoll isemmu plejer ieħor fuq wara li qisu intesa u li fil-fema tiegħi naħseb li huwa utli għall-iskwadra Eder Militao se nneħħlu kwadri u se nneħħu wkoll Brady Buġejja. Skur, ġifieri għandek il-Eder ukoll Militao. Però jiena nemmen ġifieri li l-Brażil bħala tqassim u bħala kif qassamhom il-coach ġifieri qegħdin ġifieri tajjeb u ta' livell. Mhux qed ngħidlek jiena ma ngħidx li l-Brażil ħajrku l-World Cup, jiena fejn nitkellem u nikteb dejjem ngħid kif joħorġulek 90 minuta. Id-90 minuta l-logħba tibda minn xejn b'xejn u inti għandek 90 minuta ma jfissirx irbaħ tlieta b'xejn l-logħba l-oħra ħatiqpa' tiela, imbagħad itsemeteru flak, ġifieri. Għandna wkoll messaġġ oħra minn Mark għalik Andre fejn Mark Xkembri, l-assistent tal-produzzjoni li minn hawnhekk ukoll insellimlu, qed ifakrek illi l-Juventus għandhom trio Brażiljan. Illi huwa Bremer, Danilo u it-tielet wieħed hemm Bremer, hemm Danilo u hemm Aleksandro wkoll. Aleksandro. Fimni nsellem minn hawn Mark. Fimni Alessandro ma naħsibx li huwa player li kien minn żmien Porto u l-ewwel sentej mal-Juventus. Danilo hija naqbel miegħu Danilo nsejtu, ġifieri Danilo naħseb jagħti spinta, imma li rid ngħid jien li rid infisser bħala world class player, ġifieri Militao tajjeb però mhux konsistenti. Marquinhos huwa top player u naqbel ukoll ma' Mark semma l-Bremer. Bremer ukoll għal-moment ovvjament insejt li huwa Brażiljan. Bremer naħseb u wera x'sarraf anke s-ritorn tiegħu mal-Juventus, ġifieri le bħala difiża mhux qed ngħid li mhux tajbin, imma nemmen li irridu jaraw kif semma tajjeb ukoll Raven naraw il-kontinuità ta' quddiem kif jgħidu ġifieri l-connection tagħhom quddiem il-konnessjoni tal-Brażilu għax dik li tittara, importanti ħafna. Raven minn tissegwaċi tagħna qabel ma naqilbu kapitlu li jmiss, min għand taħseb li għandu jilab fl-attak Brażiljan? Min għandu jilab fl-attak Brażiljan, għandek Richarlison qudiem, Vinicius, Antony u għandek il-Neymar fin-nofs. Dik hija ġifieri il-formazzjoni illi narajjien li hija tajba għalkemm kif għadni kemm aċċennajt qabel għandek lil Antony l-faxxat Antony jilagħba Rodrigo u Rafinha wkoll. Il-faxxa l-oħra fejn għandek il-Martinelli replace Vinicius Junior ġifieri. Però konna din nitkellmu qabel fuq pereżempju veteran, tajjeb li jkun hemm veteran fil-ground. Jien dik dejjem ngħidha meta jkunu żaru għarrieħhom illi jkollhom kap. Jiena dik li nara, eżempju, meta rajna l-aħħar Olimpjadi tal-Under 23 li minn hemm Tite ħareġ players għax hawn jgħidek l-Under 20 mhux importanti, lejja importanti anke friendly għax minn hemm tibda il-Wiseman jibda jiġbor l-informazzjoni u kellhom kap, kellhom raj, kellhom il-Dani Alves. Palma qabel pereżempju World Cup oħrajn kellna l-Kaka fin-nofs illi taraħ kullimkien jiġri l-emmulaw li dak il-bniedem immisjajnieh fil-World Cup tal-2014 fil-Brażil u nemmen jekk ikun hemm bniedem bħal Kaka li forsi jieħu postu Casemiro, iva għandek nofs il-ground mirbuħ. Mela,
Għanna komment finali li ħana għaraw issa un-bat semmorru għal-item li misli għanna fuq l-agenda l-lejla minnant il-youtuber li ħojtana tal-Liverpool Kopajt Chris li minna u koll nishtiq insellem fej qed jgħidlek Raven grazzi tal-li ma żiltux l-aqwa striker Braziljan tal-Premier League. Our number 9 Bobby Firmino. Mela, mill-Brazil immorru għall-item li ħolli għanna fuq l-agenda l-lejla li huwa l-Ingilterra. Andre, hemm aspettattivi wkoll fuq it-tim Ingliż wara raba post miksub fl-aħħar kompetizzjoni li kellna fir-Russja u t-tieni post miksub fil-UEFA Euro 21 d-darba. X'sa fejn taħseb li jistgħu jaslu l-Ingliżi, Andre? Mela, ifimni kien hemm naqa' disappunt kif taf inti mill-International Call-Up ta' Southgate fejn ħalla barra li l-opinjoni tiegħi wieħed mill-aħjar difensuri li hawn bħalissa li huwa Tomori. Apparti minn dak kif semmejna l-Alves li huwa plejer favorit ħafna tiegħu. Ħan immissjaw naħseb Reece James. Reece James kif raw kulħadd plejer li wkoll żamm tajjeb ħafna fil-lobbiet lil Vinicius Junior u mhux ċajta li dak il-livell ta' plejer li żommu. U min-naħa l-oħra kien hemm forsi li seta' jażel bħal plejer bħal Smalling. Naħseb li kien ikun utli. Overall però naħseb nofs il-ground hija xi ħaġa pereżempju jekk nikkomparaw naqa' mal-Brażil naqra narhom hemm iktar talent għax ħansemmi plejer li għalija kellu wkoll jieħu l-ballon tad-deb taż-żgħir huwa Jude Bellingham. Bellingham huwa plejer ta' 19-il sena, jekk mhux 20 xi ħaġa. Plejer li ġiġa għamlu captain ukoll mad Dortmund. Apparti minn dak nafu xi sarraf Foden. Plejer li huwa s-surmast fin-nofs li jaqqat it-tim kollu li huwa Rice tal-West Ham. Kif ukoll hemm plejers oħra li jagħtu bilanċ fin-nofs bħal Grealish, bħal appuntu l-iktar wieħed on form li huwa Madison. U qudiem ovvjament it-tandem tat-attakk Kane li kulħadd nafu minnu, Sterling u jista' jagħti dana u ovvjament Rashford li ovvjament naqra b'saħħtu bħalissa għaddej minn forma tajba ġifieri. Sa dan it-tant ukoll naqsu Tomori, naqsu milli jsejħu l-Smalling kif qed inti, imma għażel difensur li personalment fil-fatt semmiħu wkoll hawnhekk il-korrespondent tagħna tal-Premier League James Side, Harry Maguire, fej fil-fatt qed jistaqsi jekk kien iċ-ċażla tajba. Andre. Jien li nista' ngħid ifhimni naqa' Dr. Jekyll Mr. Hyde. Naħseb mal-Ingilterra Maguire jilgħab naqra aħjar minn mal-United, l-opinjoni tiegħi. Ovvjament ma jfissirx għax għażlu ħajlab. Jiġifieri dik iridu naraw ukoll. Ħafna mill-pandits u ħafna hekk issa l-Ingliżi qed jaqilbu l-formazzjoni bitli ta' fuq wara. Tnej il-fullbacks li nafu aħna qed jilagħbu għala Roberto Carlos, ġifieri bil-wingback. Kif ukoll qed jilgħab tlieta quddiem li jkunu tnej false nine, ġifieri false strikers, u ovvjament għandek attakkant li jilgħab ċentru tal-attakk, ġifieri li huwa Harry Kane. Ġifieri bħala formazzjoni hekk. Raven, forsi kumment minn għandek. Iva, bella, it-tim nazzjonali Ingliż ifimni mhux jinkwitak, ifimni kull tim li jkun hemm jinkwitak, jiġifieri ma tarmilħat għax tajbin. L-Ingliżi avvanzaw, jiena għażmin li għandi ġifieri l-Ingliżi ma kontx narahom daqshekk tajbin jew li avvanzaw bħala kompetizzjoni. Kellhom żewġ ċansis tad-deb l-aħħar World Cup fir-Russja semifinal mal-Kroazja kienet jibku u tilfu dak iċ-ċans u ovvjament il-Euro Cup kienet f'idejhom kellhom disfatta. Ġifieri jiena ma narax imbagħad illi it-tim Ingliż li jiġġieled jibqgħu jippersisti. Ġifieri jien opinjoni tiegħi l-Ingliżi baqalhom ħafna iktar x'avvanzaw, tiebu ħafna. Ifimni, jiena bħala supporter
il-Brażil m'għandix ngħid xejn kontra l-Ingilterra, anzi ġifieri il-Brażil jirrispettaw l-Ingliżi għaliex forsi Andre ma nafx jekk inti midħla ta' riċerka tal-World Cup għaliex l-Ingliżi huma l-lucky charm tat-tim nazzjonali Brażiljan ta' fadin. L-Ingliżi kull darba l-Brażil u l-Ingilterra iltaqgħu f'tazza tad-dinja dejjem ħadu l-World Cup il-Brażil. Għandek in-1958 iltaqgħu fil-gruppi draw ta' xejn b'xejn. Ċile 62, 3-1 rebħu l-Brażil. Mexico 70, wieħed b'xejn. 1994 l-Ingliżi ma daħlux u 2002 Korea Japan rebħu 2-1. Ġifieri l-Ingliżi huma lucky charm ġifieri, looking forward li ltaqgħu mal-Ingliżi ġifieri. Kif eżatt, u fl-antik kif taf inti l-ewwel telfa minn tim Ewropej ġol Marakana tajilhom l-Ingliżi u kien għamel gol kbir John Barnes kien dik. Ovvjament ġi disfatta wara mit-sena, dija history tgħix. Imma ġifieri. Le, ma eżatt, dejjem kien hemm dan, ovvjament kif qed il-lak kollox ukoll. Il-Brażil ifimni jiena mhux għax kellna disfatta, kif ġiet u fejn ġiet id-disfatta, għax jiena kontinni nara li ġejja disfatta mill-World Cup 2010 meta fillet jirku l-Holland quarter final f'daqqa waħda til-4-1. Ġifieri kont qed ngħid li l-Brażil qed inaqqas, u mbagħad kien hemm ajjenazzjoni tal-Confederations Cup fi 2013 fil-Brażil rebħuha u mbagħad marru out fil-14. Però l-Brażil jibqa' l-aqwa suċċess fid-dinja, rikonoxxut mill-FIFA illi l-aqwa tim fid-dinja tas-seklu l-ieħor. U l-FIFA diġà tefat għajnejha fuq il-Brażil das-seklu wkoll li għaddew 22 sena minnu. Aħna ma nkunux hawn sal-aħħar tas-seklu, ovvjament il-ħajja qasira. Għax fit-22 sena il-Brażil diġà ħadu 9 unuri il-Brażil u jekk tagħmel ir-riċerka minn 2014 li hija disfatta l-Brażil so 20 sena qabel, ġifieri minn 1994 sal-ġurnata mqazza tal-lum, il-Brażil huwa l-unika nazzjon fid-dinja li rebaħ World Cups, Confederations Cup, Coppa Americas u żewġ gold Olympic medals ukoll. Ġifieri da l-ebda nazzjon ma jista' jiġħdu ġifieri. Sewa wis, mela l-ewwel parti tal-programm tieqaf hawnhekk wara dan il-blokk qasir ta' reklami, apparti illi ser inkomplu nitkellmu fuq diversi temi oħra għandna wkoll xi domandi illi għandna wkoll xi domandi mingħand il-segwaċi tagħna hemm ukoll l-argument għaddej bejn il-kopajt u supporter ta' Manchester United, insomma, għandna ħafna fuq ix nitkellmu, ibqgħu magħna, botta u risposta ikompli wara dawn. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta
li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela Botta u Risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Mela, merħba lura għat-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn il-lejla flimkien mal-Viċ President tat-Torsida Brażilejra Malta Raven Merċieqa u l-Partitarju tal-Ingilterra Andrej Xiberras sejra nitkellmu fuq it-tazza tad-dinja li ser ikollna ġewwa il-Qatar matul ix-xahar li ġej. Bilħa, dak li għadkom kemm rajtu wara l-blok ta' riklami hija sigla ta' programm ġdid li ser ikollna matul dan ix-xahar li fiha l-azzjoni ser tkun fil-Qatar. Dan ser ikun il-programm Zona Mondjali li Wayne Mikallef ser ikun qiegħed itella fit-tmiem kull match day li ser ikollna. Ovvjament nistidnukom biex issegwu s-sensiela l-ġdida li l-Kamra Sportiva se tkun qed tippreżentalkom u li m'għandix dubju li Wayne qiegħed jipprepara diversi materjali interessanti li ferser nkunu qegħdin nagħtu wkoll rendi kont ta' dak li kun qed jiġri fil-Qatar minn nhar il-ħadd li ġej il-qudiem mingħajr ma ninsew illi wara kull logħba tal-Ingilterra jien ser nkun qiegħed noħroġ live ngħaddu wkoll ir-reazzjonijiet tiegħi għal logħbiet li l-Ingilterra ser ikunu qegħdin jilagħbu. Mela, diversi messaġġi llum qed nieħu ħafna pjaċir li qed nara anke nies ġodda li qed isegwu dan il-programm. Ruben De Bono fejn jgħidilna hemm ħafna timijiet li jistgħu jirbħu t-tazza tad-dinja, il-Brażil wieħed minnhom imma jnaħseb li l-Arġentina huma iktar favoriti. Ma tistax tarmi lill-Ġermanja, lill-Franza, l-Ingilterra u l-Ispanja fost l-oħrajn. Proset tal-programm. Joseph Xkembri jgħidilna Brazil forever. Inselmu wkoll il-Glenn Nabela hawnhekk. Martin Borġ qiegħed jistaqsi jekk taħsibx illi Tite se jikkonċentra l-lob fuq Neymar. U kellna risposta minant Joseph Xkembri hija le għaliex ma jaħsibx l-attakkanti li hemm miegħu naqset l-pressjoni minn fuqu. Dion Silvangalja qed jistaqsi proset Raven Kamon Yellows ukoll qed jgħaddi kumment biss kellna batti back naqra jaħra bejn Brady Buġeja u Kopajt Chris fej kienu qegħdin jiddibattu u ħanpoġġi domanda lil-panel din id-darba min fil-fema tagħkom huwa l-aqwa attakkant Brażiljan fil-Premier League. Brady qiegħed jgħid Gabriel Jesus, Kopajt Chris qiegħed jgħid Roberto Firmino. Ħana naqra l-panel x'għandha xi tajt fuq għad il-biċċa tax-xogħol. Jien naqbel ma' Brady bil-rispett kollu li s-supporters tal-Liverpool ukoll illi qegħdin isegwuna l-lejla. Ma nara li Jesus qiegħed iktar informa minn Firmino. Opinjoni tiegħi dejjem, jiġifieri, Firmino jisu logħba toħroġ ilu iva lek u l-plejer taġbux Firmino biss. Ma opinjoni tiegħi naħseb iva li Gabriel Jesus qiegħed ħafna iktar aħjar. Fil-fatt Arsenal edin koppja Martinelli u Jesus fuq qudiem ġifiri u sejrin tajjeb ħafna ġi Brażiljani. Andre, inti, x'tgħidilna?
Le, fimni, kif naqbel ma'kom, pero naħseb li ġiġti players ma jilabux l-istess laqas. Naħseb Firmino aktar naraħ jiena ta' wara l-ponot, naraħ player li huwa assistman u għandu l-passing rate tiegħu jolja ħafna u jagħti xi ħaġa differenti. Imma naqbel ma'kom li Gabriel Jesus, però li kieku naħseb ma weġġax Richarlison, naħseb hu l-aħjar attakkant Brazilian, l-opinjoni tiegħi. Ovvjament Neymar qed jilab tajjeb mal-PSG, però kif qed tajdu intom bej Jesus u ovvjament Firmino ikolli mmur ovvjament għal Gabriel Jesus. Mela, sa dan it-tant, Nick Portelli saqsija li d-domanda, it's coming home to all. Jena ħanajdu għek, istantkom 6-7 ġemat tisimaw ninqret fuq l-Ingliżi, ħalli ma weġibx id-domanda jiena u l-għanna supporter tal-Ingliżi illum fuq il-panel inwaqqaħa fuq Andrex, taħseb? Fimni għadu kmini, ma stawx nġudikaw għek, kifet jena l-ewel kif għalu koll għet mis-supporter neutrali li kellek fil-kommenti li l-Arġentina huma favoriti. Naħseb li bħalissa kifet il-fatti juri li l-istatistikament 36 loba ma jitilfu, mux ċajta, ġviri egwaljaw ukoll l-Italja, mister Zballu xek, jow ħaj egwaljawhom. U ovvjament dak juri is-saħħa tagħhom. Apparti minn hekk għandhom ħafna players naħseb l-iktar li għandhom li jilagħbu fl-Ewropa. Għandhom bilanċ kullum kien u naħseb li huma. Però ma tistax tarmi l-Ġermanja x'bħalma huma l-Brażil b'saħħithom kif semma Raven il-Ġermanja qatt ma tarmihom. Il-Ġermanja naħseb wieħed mill-iktar timijiet ukoll li lab finals. Wieħed mill-iktar timijiet li lab semi-finals. U nafu x'ġara wkoll fejn ma jkunux daqshekk favoriti u dejjem b'xi mod jaslu. It-Taljani ma stax insemmihom sfortunatament mhux qegħdin hemm għax li kieku ovvjament it-Taljani u Franza però Franza naħseb li għandhom noqqas kbir fin-nofs il-ground u narhom mhux daqshekk attrezzati, però xorta ifimni għandhom qoddim għandhom Mbappé u għandhom il-Ġiru li l-opinjoni tiegħi huwa tajjeb ħafna. Kif ukoll timijiet oħra jista' jkunu sorpriża fosthom l-Olanda. L-Olanda naħseb li nisimgħu bihom ukoll. Mela, l-Olanda bdilna fuq Franza. Raven, sa fejn taħseb li jistgħu jaslu din id-darba iċ-Champions? Franza final semi-final. Opinjoni tiegħi. Franza jiena meta niddeskrivi il-Franza fejn ġifiri ngħid Franza naraħħom jisom il-Brażil fl-Ewropa. Ġifiri, jekk naraħħom. Franza kif għadni kemm għadu tim maqut, għadu kompatt. Il-fatt meta rebħu l-World Cup 2018, Italjani jisom jibżgħu minnhom għax għandhom biex jirbħu ġiex World Cups konsekuttivi. L-Italja u Franza huma rivali, ta' xulxin. Rivali, huma rivali. Ġifiri dik kellhom qata, ġifiri ma kifet għal tajjeb Andre għandhom attak tajjeb, mista termijom, qegħdin intatti minn kull imkien. Ġifieri Franza huwa l-bugi tim għat-tim Brażiljan għax dik hija xi ħaġa oħra. Il-history dejjem tgħidlek ġifieri il-Brażil il-bugi tim tagħhom huwa Franza. Franza rbaħnilhom wara 51 sena, ġifieri minn 1958 is-semi-final li saret fil-Sweden semi-final ta' 5-2 hemmhekk insploda Pelé, ġifieri 51 sena konsekuttivi il-Brażil jitilfu kontra ġifieri Franza. Ġifieri u Franza tal-1998 il-final dik hemm storja ġifieri fuq il-final ħadd ma jaf ġara ġifieri dakinhar, ġifieri għax it-tim Brażiljan ma kienx loku ġifieri. Biss la semmejta dina hija domanda Raven li għandhom ħafna supporters tal-Inter fuqha. Xara dikinhar, Ronaldo lab imweġġa fil-finali? Huma jaħsbu ġifieri għax kellu Roberto Carlos miegħu fil-kamra wara l-offsinar sema ġifieri il-Ronaldo jokrob u hekk u kellu r-rawa ħirġa minn ħalqu u jaħsbu li seta' ġie avvelenat it-tim nazzjonali Brażiljan.
u ħaduh l-isptar jiġru ma kienux lokom, kienu jidru l-final jekk tara jimxu l-players Brażiljani, nofsi qabel il-logħba ħaduh reġgħu l-isptar, jiġifieri il-Ronaldo it-tim kien mitluf. U jiena dak iż-żmien kelli 16-il sena, kif jista' jkun il-Brażil faqgħu il-kulħadd u rebħu u qudda u mbagħad titla' final timxi. Dik hija għadha misteru sal-lum ħadd ma jaf ġara fil-World Cup ta' Franza 1998 ġifieri hija kbira ġifieri. Fimni, tajjeb li markajt, però ma tantx naqbel fuq għax naħseb Franza kienu iktar tinsiex li daw kellhom il-Zidane. Player li ma kellu ma tistax tajt li l-ebda tim ma kellu bħalu. Impossibbli li tirreplika apparti minn hekk titqis ukoll id-difiża ta' Franza. Le Buff u Blanc kienu surmasti kien hemm Dezali. Eżatt, ġifieri jiena li ngħid il-Brażil kienu b'saħħithom, però naħseb jiena tinsiex li mal-Olanda il-Brażil batew ħafna. Ġifieri ħanajdu l-verità, ġifieri l-Olanda kien ħaqhom naqra iktar li jgħaddu għall-final għax anke l-plejers li kellhom l-Olanda ma ninsewhomx l-Olanda kellhom 4 players ġifieri li kellhom il-Davids, il-Seedorf, daw Bergkamp, li nista' niftakar jiena ta' ġifieri, Gowler van der Sar, l-Aħwa De Boer, kien hemm korreġini, ma nafx hekk kien hemm Stam ukoll. Ġifieri kellhom Seedorf eżatt, ġifieri kellhom il-krema wkoll fil-futbol, Kluivert kien għaddej minn mument tajjeb, ġifieri minn għalija Zenden ukoll li wieħed mill-aqwa left wings li kien hemm dak iż-żminijiet. Ġifieri kienet bilanċjat, naħseb waħda mill-isbaħ logħbiet ukoll kienet dik. Appuntu Olanda Brażil. Waħda mill-isbaħ logħbiet ġifieri naqbel miegħek jiġifieri Olanda, il-famuż Olanda, Brażil jiġifieri tnejn b'xejn minn fuq iġib drom mbagħad jiġifieri rebħu l-Brażil. U mbagħad ovvjament l-aqwa tim li kienu aħjar minna ġifieri ngħidu livelli ġifieri. Però mbagħad għat-tim nazzjonali Franċiż kien tim tajjeb fejn għandek il-Deschamps, eċetera, kellek il-krema kienu tajbin Franza, ġifieri mhix ġifieri kienu tajbin. Però il-Brażil kellhom tim opinjoni tiegħi kien superjuri iktar minn ta' Franza. Opinjoni tiegħi dejjem, mhux setar kellhom tim tajjeb ġifieri dakinhar ġifieri Franza. Mbagħad kellhom disfatt oħra Franza bħala Champions tad-dinja ġabru punt wieħed biss u nqalgħu mill-ewwel fil-gruppi fit-2002 World Cup tal-Korea Ġapan. Ġifieri kien kellem li Zarazu dak iż-żmien għal ġifieri waqt id-dinja għax ħadd ma rid jitkellem waqt konferenza stampa ġifieri kienet saret niftakar. Ġifieri mbagħad kienu nqalgħu mill-ewwel mill-gruppi Franza, telfa kbira ma' Senegal kienet sorpriża, ma ninsewx li daw it-timijiet sorpriżi wkoll ġifieri għax anti semmejt il-Ġermanja, ovvjament Ġermanja dejjem kienu hemm ġifieri, għandek Holland minn tista' tarmihom, Holland dejjem il-Brażil ħtawhom baddikata ġifieri biex dana u ovvjament għandek il-tim Franċiż li huwa l-bugitin ġifieri għall-Brażil ġifieri, ovvjament. Mela, biex immorru lura għal-2022, dinna possibilment se tkun l-aħħar tazza tad-dinja għal żewġ ġganti tal-logħba li huma Lionel Messi u Cristiano Ronaldo. Raven, nixtieq tanalizza il-turnament li Messi jista' jkollu mal-akbar rivali tagħkom l-Arġentina fil-waqt li min-naħa tiegħek Andre. Anke bħala partitarju ta' Manchester United nixtieqek tagħmel l-istess imma mill-kamp ta' Cristiano Ronaldo u pajjiżu l-Portugal din id-darba jekk jogħġbok. Ovvjament Messi ma tista' tgħid xejn fuq huwa ġgant bħala plejer fid-dinja, wieħed mill-aħjar plejers fid-dinja li hawn preżentament. Anke aħna bħala Brażil qatt ma ngħidu kontrih ġifieri Messi huwa ideal ġifieri bniedem plejer tajjeb dejjem kien hemmhekk, it-tim Arġentina avvanzaw bih ġifieri għandu talent kbir, hija ħasra li ħajspiċċa wkoll l-aħħar World Cup tiegħu u għettadek kemm tgħid Ronaldo wkoll u jista' jkun li Neymar di taf tkun ukoll l-aħħar World Cup tiegħu wkoll. Ġifieri Neymar għax jista' jilgħab oħra
Ma tista' tkun Neymar ta' tkun l-aħħar ġifieri World Cup tiegħu. Neymar għandu 30. Neymar twilet fil-5 ta' frar tal-1992, ġifieri jista' jilagħba u jista' le, ġifieri, imma żgur li Ronaldo Messi huma l-aħħar tagħhom. Ifhimni, ir-rivalità bejn l-Arġentina u l-Brażil dejjem kienet hemm, dejjem kelbu qattus. Ir-rivalità ilha li bdiet mill-1914 kien ħoloqa ambasċatur Arġentin li kien ġol Brażil, għax il-Brażil il-founded date tagħhom hija 8 ta' Ġunju tal-1914 u ġifieri biex ġifieri qajjem il-futbol u ħoloq dik ngħidula Roca Cup. Dak iż-żmien kienu jilagħbu llum il-ġurnata għandna super klassiku bejn l-Arġentina u l-Brażil u dejjem bħal kelbu qattus daqqa nħaw daqqa oħra. Arġentina Brażil iltaqgħu 108 darbiet, il-Brażil rebħu 43 darba u l-Arġentina 40 darba, ġifieri l-livell ta' futbol hemm u 26 draw. Ġifieri ovvjament hemmhekk kienet dejjem ir-rivalità bejniethom. Iż-żewġ super Sudamerikani li anke il-Brażil imlaqqam bħala footballer factory, ġifieri għax itella ħafna players esportati madwar id-dinja anke l-Arġentina. L-Arġentina wkoll għajtellu players ukoll kbar, ġifieri, ovvjament. Andre, Portugal, Ronaldo. Kif qed inti wkoll insejnihom, Portugal naħseb timbilanċjat bħalissa. Għandhom goaler, wieħed mill-aħjar goalers li hawn, Diogo Costa, għandhom ukoll nofs il-ground b'saħħtu kif qal tajjeb m'hemmx xi tajt ħafna fuq daw iż-żewġ ġganti tal-futbol. Ħajkun ħasra, jista' jkun forsi min-naħa tagħhom jilqu xi Euro jew Koppa Amerika oħra. Però ma narhomx li kif qal tajjeb Raven li ħajkomplu World Cup oħra. Ifhimni ċ-chances naħseb iktar għal Messi milli ovvjament għal Ronaldo, però il-Portugal huma tim bilanċjat, l-Arġentina kif qed l-ewwel naħseb narhom favoriti u kollox jista' jiġri, però jiddependi ħafna x'polsa jkollhom huma minn ħajjiġu ovvjament u jekk ikunu konsistenti. Possibilment hemm ċans tajjeb illi anzi hemm ċans illi jekk il-Portugal ma tirbaħx il-grupp u tirbaħ il-grupp tagħha l-Brażil jista' jkun li jiltaqgħu kontra xulxin fit-tieni round. Biss Andre, ħajkolli niddevja naqra minn dan is-suġġett. Inevitabbli għandi qudiemi supporter ta' Manchester United qegħdin nitkellmu fuq Ronaldo. Kulħadd jaf x'ġara din il-ġimgħa fil-fatt il-YouTuber tagħna ta' Manchester United Jude Kawki wkoll qiegħed jipprepara video apposta fuqha, ma nistax ma nieħux ġiex kummenti minn għandek fuq dawn il-bombi kollha illi qed ifaqqa Cristiano Ronaldo, Andre. Ifhimni tittara, ifhimni l-ewwel ħaġa la jixraq il-plejer u laqas jixraq il-klabb daw l-affarijiet, mhix ħaġa sabiħa għatnej li huma. Ifhimni ma tantx tista' tgħid xi ħafna għax evidenti kienet situazzjoni li mġottaġen għal Borma, però naħseb il-problema l-inqalat kollu ilhom ġifieri ċertu pandits bħal Gary Neville ilu jgħid snin li ma kien hemmx investimenti sija fit-training ground, sija fil-ground u qatt ma ndenjaw ukoll jimprovjaw l-akkademja x'dan kif taf inti bħall-Ingilterra l-akkademja ħansemmi top team bħalissa bħal Chelsea jerpu fin-nisa, jerpu fiż-żgħar, ma kien hemmx dak il-livell, kienu konnilna ma narawhom daqshekk. Però kif qed tgħid inti ifhimni il-plejer mid-dera ħaseb li hemm xi xaq ta' dawl ġifieri meta għamilna ċertu akkwisti, ovvjament Solskjaer ittieħħa. U mbagħad li ġara ġi direttur tal-futbol u minn direttur tal-futbol spiċċajna laqas biss ikkwalifikajna għal-Champions League. Hija ħasra kif nerġa' ngħid li ġara da kollox. Netaw sabu. Ifhimni jien naħseb li ifhimni
kif ħanaqbad ngħid. Fimni naqa' diffiċli biex tajt x'ġara eżatt, però naħseb li l-kwestjoni kienet naħseb fil-livell personali milli iktar ta' ground, għax nemmen li Ronaldo xorta huwa professjonali, nemmen li Ten Hag huwa coach kbir, għandu esperjenza kbira, però naħseb ma ftemux fuqha, però mid-dera kif qed tajt inti u meta smajna l-intervista fuq xi ħaġa personali ħabbali m'hemmnuhx fuq il-kwestjoni li ġralu ġifieri tat-tifla u affarijiet hekk ġifieri. Mela, iżjed kummenti minn għandkom Jiena li nista' ngħidlek ukoll Ronaldo għalija rajt unhealthy għall-klabb u hekk Ronaldo dejjem ngħid li Ronaldo wieħed kien hawn fid-dinja. Ronaldo Nazario de Lima li twieled fil-18 ta' Settembru tal-1976 ġifieri u beda minn tim Rio de Janeiro ta' San Cristóbal u jiena lija dak l-unika Ronaldo. Opinjoni tiegħi skużani Andrej. Ma importax. Iżjed kummenti minn ant Mark Xkembri fejn qed isaqsik Andre, ma tarax li Ronaldo għandu raġun għalli hemm vojt kbir fil-United wara l-spiċċa Ferguson. Naħseb li hu minnu meta tqis lilhom neqsin mill-lig daċenju, kumment qasir ħalli nmorru għas-suġġett. Eżatt, naqbel ma' Mark kif qalu, ġifieri, ovvjament hemm il-problema naħseb jiena wara dan kollu mal-Glazers. Issa ovvjament fiha x'tifhem fuq għal-ħaġa. Mela, għan iżjed kummenti Lunk Magri fejn jidħlu l-Arġentina ma ninsewx li hemm Dybala u Di Maria li qegħdin barra mill-forma għax ġejjin minn inġeri u wkoll Messi u Lautaro Martinez illi bħalissa jinsabu fil-forma. Brady Buġeja, Vinicius Junior u l-futur tal-Brażil, Raven, kummenti jekk fuqha. 100%. Vinicius Junior għadu żgħir twieled fis-sena 2000 ġifieri u għad baqalu ħafna iktar xokri u għad tridu naraw ħafna iktar. Ovvjament kull plejer għal-ħars għat jaffjad anka kwistjoni ta' World Cup, it's a matter of luck, inti għadha tibda l-World Cup f'kollok xi injuries, etc. Ġifieri, tifhimni? Però Vinicius Junior huwa intoppi huwa fil-Brażil. U l-aħħar żewġ lobbit li kellna mal-Ghana mat Tunezija kien muturi ġifieri. Iva, naqbel. U kummenti ħor li kont qiegħed naraw li xtaqt insemmi messaġġ iktar għalik minn Stephen Bonello, it-teżorir tat-Torsida Brażilera Malta, kull tim li wasal sajem huwa tajjeb, kull tim dejjem joħroġ għall-Brażil, la darba tim jirbaħ lill-Brażil ikun ħossu gburi illi jagħmel xi ħaġa speċjali fit-tazza tad-dinja. Mela, inkomplu għal domanda oħra qabel ma mmorru għal waqfa ta' reklami. Xtaqt li sa' tkellmu ftit fuq grupp A, Andre, li huwa grupp li jista' jinteressa lill-Ingilterra mill-qrib għax jekk it-tliet iljuni jikkwalifikaw għar-round li jmiss sew bl-ewwel jew bit-tieni, l-avversarju li l-Ingliżi eventwalment se jkollhom fir-round tal-aħħar 16 se jkun wieħed mill-Qatar, Ekwador, Senegal jew Olanda. Aħbar li ħarġet ukoll il-lejla Sadio Mane se jitlef it-tazza tad-dinja s-Senegal jiġifieri huwa plejer illi żgur li se jinħass. Il-kummenti tiegħek fuq dan il-grupp, Andre jogħġbok? Le, ovvjament daqqa ta' ħarta l-Senegallu, Mane nafu x'inhu bħalissa u għaddej minn forma kbira mal-Bayern Munich. Kif ukoll naħseb waħda mill-problemi li għandhom il-Liverpool ukoll dal-istaġun. Apparti minn hekk, fimni l-Olanda m'għandi l-ebda dubju li ħajerpu l-grupp. Apparti li għandhom il-players għandhom coach li għandu esperjenza kbira, jekk m'għandu xejn Van Gaal, it-talenti żgħar dejjem irawhom tajjeb u nafu x'għamel ġifieri tilef il-World Cup dan ngħidu tilfu l-final. Apparti minn hekk narhom li jistgħu jagħtu logħba l kulħadd l-Olanda. Ovvjament mhux faċli għall-Ingliżi, però irridu naraw l-ewwel irridu ngħaddu ġifieri fis-sens step by step u l-ħaġa. Però jekk ikunu l-avversarju l-Olanda ħad tkun jibsa ħafna ġifieri, tkun 50-50 l-opinjoni tiegħi. Eżattament. Mela, grazzi Andre, semmurru għal waqfa qasira ta' reklami. Ibqgħu magħna li id-dibattitu jkompli wara dawn u wkoll għandna iżjed kummenti minn għandkom is-segwaċi tagħna. Ibqgħu bagħtu
Nirringrazzjawkom ukoll qed nieħdu pjaċir qed naraw dawn il-messaġġi. Dalwaqt magħkom ħbieb. Diversi offerti ta' Black Friday disponibbli għand Game Breaker. Żuru l-ħanut tagħna ġewwa Birkirkara u gawdu mill-aħjar offerti li qed noffru matul dan ix-xahar ta' Novembru fuq diversi logħob tal-PlayStation 4 u 5 kif ukoll fuq diversi aċċessorji relatati mal-gaming. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Daniels Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn il-lejla qegħdin nipprevedu t-tazza tad-dinja Qatar 2022 flimkien mal-Viċi President tat-Torsida Brażilejra Malta Rejvi Merċija u mal-Parti tal-Ingilterra Andrej Xiberras. Infakrukom li jekk tridu tkomplu tieħdu sehem f'dan il-programm il-lejla intom tistgħu tagħmlu dan billi tħallu l-kummenti tagħkom fis-sezzjoni li għandna miftuħa apposta likom ma' din ix-xandira. Infakrukom ukoll illi min qiegħed jillajkja il-programm tal-lejla jew inkella qiegħed ukoll jistaqsi d-domandi tiegħu jista' jidħol ukoll biċ-ċans illi fil-bidu tax-xahar li ġej jidħol fil-lotterija li biha nrebħu xahar voucher ġentilment offrut lilna minn Kicks Boutique Gym li jinsab fi Daniels Shopping Mall il-Ħamrun. Għaldaqstant raġuni oħra għalfejn intom għandkom ukoll tintervjenu f'dan il-programm tal-lejla. Patrick Attard jgħidilna li anki Joaquin Correa ħa jitlef il-tazza tad-dinja, il-plejer tal-Inter li reġa' kellu ġeri oħra. Naqbel ma min qal li Ronaldo Lima, Nazario da Lima huwa il-fenomenu. Ok, Cristiano Ronaldo huwa plejer kbir imma l-maġija fil-futbol jagħmilha plejer wieħed. Luis Nazario da Lima inarte Ronaldo. Neil Portelli jistaqsi ukoll anzi jemmen li se jkun hemm tim Afrikan illi se jkun is-sorpriża u ħana naqalpen li x'taħsbu fuq dan il-kumment ta' Neil jogħġobkom. Fimni, hemm timiet Afrikani huma tajbin ħafna, eżempju il-Brażil, grupp Ġ għandna l-Kamerun. Kamerun dejjem kienu hemm, anke fit-tazza Afrikana, nsegwi t-tazza Afrikana dejjem mal-ewwel mal-aħħar sitta, jiġifieri l-aħħar erba' dejjem qegħdin hemmhekk, ejja ma neskludi xejn jiġifieri li jkollhom jiġifieri bħala sorpriża, għedu bħala sorpriża, mhux bħala rebta werka, bħala sorpriża, illi jkun hemm opinjoni tiegħi bħala jkun hemm tim Afrikan. 2010 niftakar is-Senegal ara kemm avvanzaw daħħab kważi ma kien jaf bihom. 2010 ġifieri kienet sorpriża u ġifieri l-lum ma teskludi l-ħadd ġifieri. Jħasra li ma weġġaw kol il-Senegal ġifieri sejlab magħhom ġifieri, però l-Brażil, il-Kamerun qegħdin hemmhekk ġifieri jafu jtuna logħba. Andre?
Mela, ifimni, pero naħseb li ċertu timijiet s-saxħu u ċertu timijiet li naħseb il-Kamerun u anka l-Marok naħseb issa xiftit edin in pole position kif najdu aħna fuq il-Senegal fimni mane diffiċli t-replace jahu. Naħseb li ħajħossu ħafna. Pero ma tistax tajtax daw talenti dejjem ikollhom minnaħa tal-kamp tagħhom. Pero ma tantx naqbel li narhom li jaslu ġifieri timijiet Afrikani. Naħseb mhux qed narhom dawk l-Afrikani li kienu qabel, pereżempju ħansemmi l-Ivory Coast fejn kellhom plejer kbir bħal Yaya Touré. Didier Drogba, ġifieri daw qed ngħidu ġiex li plejers kbar u naħseb l-Ivory Coast milli nista' niftakar li kellhom saħħa kbira dal-aħħar, ovvjament kif qal tajjeb Raven fl-antik il-Kamerun George Milla, wieħed mill-aħjar players li kellhom finidi ta' Nigeria hemm ħafna u Kanu Okocha, nsejt il-Okocha li kien tista' tgħid il-Brażiljan Afrikan għax Weja, eżatt. Mela, u tajjeb ukoll qed jgħid Andreas issa niftakar għandek Egypt. L-Eġittu t-tim ta' Salah kien avvanza Confederations Cup u tela final u tilifa il-Koppa Afrikana edha għand l-Arġerija. Ġifieri l-Arġerija ġifieri kienet final ġifieri. Ħasra li ma ddewx għall-World Cup. Jew Senegal kienu telu final Koppa Amerikana mal-Afrika mal-Arġerija, il-Marok kważi dejjem kienu hemm. Imma mbagħad kif ishom jiġu l-Afrikani biex jiffinixxjaw il-ballun għandhom stamina, għandhom saħħa, imma m'għandhomx dik it-teknika bħal m'għandhom Ewropej Sudamerikani, opinjoni tiegħi. Infatti, ser ikollna iċ-Champions ta' l-Afrika, l-Alġerija neqsin, iżda fuq kollox ser ikollna ċ-Champions tal-Ewropa neqsin, l-Italja għat-tieni tazza tad-dinja konsekuttiva, l-Azzurri naqsu milli jikkwalifikaw għaliha. Andre, kemm se titlef il-tazza tad-dinja mill-valur tagħha bin-nuqqas ta' l-erba' darbiet Champions tad-dinja? Le, bla dubju, ġifieri fimni aħna qed insemmu Brażil, però tim nazzjonali Italjan ma tantx huma naqas mill-Brażil, ġifieri għamlu suċċessi kbar, daw dejjem jaqtawhom barra u dejjem jaslu fl-82 kienu taw battekata wkoll il-kulħadd. Anka qalaw lil Brażil jekk ma nsejjer żball. Eżattament, fakkukom ukoll fl-intervista. Final bil-penalti, final bil-penalti final. Eżatt. U ovvjament. Parentesi żejr Andre li semmejna l-tazza tad-dinja ta' 82 nfakkarkom fl-intervista li għamilna l-ġimgħa li għaddiet lil-wieħed mill-plejers li rebaħ it-tazza tad-dinja ta' 82 Ivano Bordon. Bħalissa din l-intervista mal-kumplament tal-kontenut kollu inkluż dan il-programm fit-tmiemu tinsab fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant ukoll inħeġġeġkom biex tidħlu hemmhekk u taraw l-intervista li għamilna ma' Bordon u diversi kontenut kollu illi għandna fuq din il-paġna. Tista' tkompli. Kif kont qed ngħid ovvjament it-Taljani flimkien mal-Ġermanja u l-Brażil tista' tgħid li l-aqwa tliet nazzjonijiet li jew bla dubju dejjem kważi jaslu quarter final minimum mhux ċajta, ġifieri kif qal tajjeb ukoll Raven fil-bidu tal-programm għal xi ħaġa żgħira fuq l-Ingliżi li ma jilagħbux kif ngħidu hekk, mhux ma jilagħbux għal flok, imma m'hemmx dik il-passjoni bħalma l-Brażil, il-Ġermanja u t-Taljana. Naħseb l-Arġentina wkoll, però l-Arġentina ma tantx insemmihom għax ma tantx għamlu suċċess. Ġifieri għal-livell kbir li kellhom ġifieri ta' plejers ma xorta għandhom xi ħaġa nieqsa issa sija tattikament, sija mentalment, però kif dawk għalija l-Brażil, Ġermanja u l-Italja jaqgħu l-aqwa tliet nazzjonijiet fil-futbol. Jiena opinjoni tiegħi hija ħassra li t-tim Taljan mhux qiegħed hemmhekk huwa tim tajjeb, ġifieri ma l-Italja mhux illum bdiet il-nazzjonali lu sejjer lura.
għadni niftakar meta l-Brażil għalaw l-Italja Confederations Cup 2009 fej Buffon waqt intervista kien qal li maħniex ta' livell. Mbagħad kienu nqalaw 2010 ma' Slovenja kienu jirrenkjaw dak iż-żmien u dak kienu champions ta' dinja x'kienu rebħu 2006. Kienu ġifieri qegħdin tilfu ma' Slovenja li renkjaw il-57 kienu ranking fi żmien il-FIFA u kienu qalawhom 2014 nqalaw mal-Costa Rica, ġifieri kienet l-aħħar logħba tagħhom fit-tazza tad-dinja s'issa u kont ngħid it-tim Taljan ħaj jispiċċaw jibati u tantu hekk il-laqas kien kapaċi jikkwalifika u kont ngħid kif jispiċċa Pirlo minn mal-Italja, Pirlo kien jaqadhom anke Afriki kien jitulhom eżatt. It-tim Taljan sfaxxa. It-tim Taljan jien opinjoni tiegħi u nkun qed titkellem ma' xi ħadd it-timijiet ġifieri in-nurseries tagħhom id-dominji tas-serja qed jibdew ħafna barranin. Allura talent ma jtellawx, jien opinjoni tiegħi. Inti jekk ma tħarriġ it-tfal tiegħek minn ġon nursery, ma tistax tmur bil-kex u ġib Brażiljan, ġifieri għax dak mhux se jlablek fin-nazzjonal. Jien naħseb it-tim Taljan irid jinqala mill-qiegħ u rrid jibda jagħmel il-homework tiegħu tajjeb ġifieri. Fuq livell ta' players, it-Taljani ilhom sejrin lura. Opinjoni tiegħi dejjem. Ifhimni rigward ġifieri tal-1982, ifhimni Brażil kellhom tim kbir huma kellhom biex jgħidu l-World Cup, ġifieri, imma ovvjament il-penalti jsir fuq lotterija. It-Taljani nistgħu ngħidu it-Taljani l-hom erbħu il-Brażil 40 sena minn 1982, daqshekk kienu nibqulhom bit-Taljani u ħanibqgħu nirbħulhom jekk jibqgħu sejrin hekk żgur. Infatti ukoll kumment li għaddejt inti Rejfin aċċennaħ ukoll dan in-nuqqas li għandhom l-Italja bħalissa l-ex coach leġendarju tal-Milan u tal-Italja appuntu Arrigo Sacchi. Rejfin, grupp uħor ma tkellimniex daqshekk fuq kien grupp E li fih ser naraw żewġ rebbieħa passati tat-tazza tad-dinja li huma Spanja u l-Ġermanja li mistennija wkoll jikkontendu iż-żewġ postijiet tal-fażi finali mal-aħħar 16 mal-Costa Rica u l-Ġappun. X'għandna nistennew mill-Ispanjoli u l-Ġermaniżi din id-darba? Fimni, il-Ġermanja dejjem il-Ġermanja u kif qal tajjeb Andrea u naqbel miegħu dejjem kienu hemm sa semi-final l-iktar quarter final jekk mhux final ġifieri dejjem kienu hemm sa semi-final il-Ġermanja dejjem hemm għandhom tip ta' rekord. Ġifieri Spanja rajthom ishom naqsu dik id-daqsxejn Spanja, imma xorta tim tajjeb mhux se teskludih, jaf javvanza anke narah ġifieri mal-quarters, ġifieri Spanja din hemm. Jiena tgħid li setejt fi-2010 meta jabħu Spanja nieħu pjaċir ġifieri għalihom għaliex? Għax għadni kemm ngħid pereżempju fuq it-tim nazzjonali Taljan, l-Ispanjoli dak iż-żmien li rebħu t-tazza tad-dinja it-tim kien jilgħab kollu ġu Spanja, nofsu tar-Real, nofsu tal-Barcellona u erba' ta' Sevilla. Iva, good luck to them ħaqhom u well done, ġifieri kienu jafu xulxin, illum għandek taħlit mad-dinja kollha. Jiena ngħidlek li l-Ġermanja u Spanja ovvjament huma ġifieri bħala grupp ġifieri li joħorġu minn hemmhekk. Mela, Rejfin, wasal ukoll żmien li bħalma nagħmlu huma kull supporter club lokali li jiġi f'dan il-programm it-tina ftit aħbarijiet fuq il-klab tagħkom jekk jogħġbok, kif qegħdin torganizzaw għal din it-tazza tad-dinja u fuq kollox hekk hawn xi supporters tal-Brażil illi illejla qegħdin jarawna x'għandhom jagħmlu biex jingħaqdu mat-torsida ħanajdu hekk. Biex jingħaqdu mat-Torsida Brażilera Malta, aħna għandna page Torsida Brażilera Malta, iktbulna ġifieri hemmhekk kunt tissieħeb magħna membru tesserat magħna wieħed minn tal-kumitat ikellimkom ġifieri u niltaqgħu nitkellmu ġifieri flimkien. Ovvjament l-impenji bħalissa għaddejjin ukoll il-Brażil u hekk u dan ġifieri aħna niltaqgħu ġobar partikolari ħal-qormi ġifieri u għandna kamra u għandna fejn nagħmlu laqgħat tal-kumitat tagħna ġifieri hemmhekk u nagħmlu x-xogħlijiet tagħna bħala klabb għadu kemm kellna event l-aħħar ta' Settembru ġi it-tim ta' San
Pawlo f'Malta kienu tur fl-Ewropa labu mal-Barcellona, Sevilla u ma' Cagliari u ġew Malta minnilhom logħba mat-tim veteran Malti kienet sabiħa ġifieri. L-impenji dejjem għaddejjin ma nifhmux għax min jgħidlek il-Brażil darba f'4 snin, le dejjem għaddejjin ġifieri. Bħala klabb torzida Brażilera Malta mbagħad Di kienet f'moħħi mill-2010 li xi darba jkun hawn klabb tal-Brażil f'pajjiżna, għaċċan kbira u kemm ilna li bdejna din l-avventura, tqajt ma' ħafna nies li ppruvaw anke qabel jaqdu klabb tal-Brażil fil-ġifieri f'pajjiżna. Aħna ġifieri l-ewwel klabb f'Malta fuq livell ta' nazzjonal, m'hawnx klabb tan-nazzjonal Malta. U aħna VO, ġifieri NGO, aħna volontier, aħna x'għandna l-passjoni għat-tim nazzjonali Brażiljan. Konna bdejna fl-2018 kon ġogazin tal-bonda partikolari kellna page fuq il-ADM, ġifieri fuq il-Facebook page Supporters ma' tim tal-Brażil, konna għajna ġo band Club iż-Żejtun. U waqt il-halftime jiena u t-teħbib tiegħi kienet Brażil-Serbja niftakar halftime, mit-tielet logħba tal-grupp. Għaliex taħseb Raven kieku niftħu klabb tal-Brażil, għatlu toġobni l-idea ila moħħi mill-2010, għatlu mela le, għatlu ovvjament mbagħad kif spiċċat it-tazza tad-dinja li għaddiet bdejna l-proċess, għamilna formajna kumitat provizorju, fassalna statut, applikajna l-karti għax illum bil-forsi tkun VO, għana VO jiġifieri volontiera, u mbagħad minn hemmhekk bdejna għamilna press release f'Jannar tal-2019 minn għalija u bdejna ġifieri naħdmu bħala klabb tan-nazzjonal pajjiżna. Aħna bħalma tara, aħna maħniex domestic league bħala klabb, aħna ma nistax nuru is-CBF, il-Konfederazzjon Brażilera ġi Futbol, fil-fatt aħna għandna l-bandiera tagħna, ma tistax turi bandiera ta' Brażil, li tiġi ambaxxata. Ġifieri dak kien kollu xogħol meetings qabel ma' nies f'pajjiżna importanti x'għandu jsir biex ikollna klabb f'pajjiżna ta' livell tan-nazzjonal. It-triq waslet il-ħolma saret, ġifieri u ovvjament dejjem ngħidu l-Maltin supporters tal-Brażil Malti mawċin biex jinaqdu magħna. Grazzi Raven. L-aħħar domanda naħseb li hija waħda obbligatorja. Min taħsbu li se jirbaħ it-tazza tad-dinja din is-sena? Andri, ħanibda bejk u kol nafx għandek xi messaġġ għall-parti tal-Ingliżi wkoll qabel ma tina l-provviżjoni tiegħek. Le, kif qed jiena nemmen li ħatkun bej tim Ewropew u tim Sud-Amerikan il-final. Però nara hemm bilanċ. Ovvjament l-Arġentina kif nerġa' ngħid għalija huma l-favoriti, però il-Brażil, il-Portugal, l-Ingilterra, Franza u naħseb il-Ġermanja wkoll ma tistax tagħhom barra. Però sorpriża l-opinjoni tiegħi jista' jkun li tkun l-Olanda. Raven? Ifimni, naqbel ma' Andre, għandek l-Olanda u għandek il-Belġju. Ma ninsewx il-Belġju li avvanzaw ħafna daw qalaw it-tim mill-qiegħ wara il-World Cup ta' 2014 u avvanzaw ġifieri. Jiena fimni ma tantx inħobb nagħmel predictions, imma ovvjament nara tim Sud-Amerikan, jaf ikun hemm tim ukoll Ewropej, jien nara wkoll Brażil-Arġentina. Jew eżempju ma jistgħux jiġu finali il-Brażil-Arġentina. Sorry? Ma jistgħux jiġu finali jekk jirbħu semi-final. Semi-finali jistgħu. Jagħmel kif istess bil-Ġidana. Mela jista' jkun jiġu Brażil-Franza, Arġentina-Franza, ovvjament jien bħala final. Jiena ħanamel azzard Arġentina-Belġu bħala finali, Brażil-Franza il-finali tal-finalisti tal-UEFA. Grazzi għal daqstant il-Raven u l-Andrell il-lejla naqattu magħna u grazzi kbira wkoll tmur l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room. Kif diġà wkoll tkellimna dan il-programm minn ftit ieħor ser ikun qiegħed jitla' fuq l-istazzjoni uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant idħlu hemmhekk u wkoll tinsewx tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi aħna noħorġu minn ħin għal ieħor tista' tgħid kważi kuljum għall-inqas meta jkun hemm il-futbol tal-klabb sa forsi
nikkalmaw ftit bis kif qednilkom il-programm il-ġdid Zona Mondjali, ir-reazzjoni tal-lobby tal-Ingilterra voldiri xi ftit kontenut xorta ser ikollna matul din it-tazza tad-dinja. Biss l-appuntament tiegħi magħkom ser ikun għal nhar il-ħadd li ġej wara l-aħħar Grand Prix tal-Kampjonat Dinji tal-Formula 1 li ser ikollna għal din is-sena dak ta' Abu Dhabi fejn hemmhekk jiena wkoll ser nkun qed nagħmel l-aħħar analiżi tiegħi għal fejn dħol il-Kampjonat tal-Formula 1, Formula 1 li wkoll ser niddiskutu fi żjed dettall fil-programm li jmiss li ser ikollna bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Sakemm nerġgħu niltaqgħu nhar il-ħadd li ġej għal daqstant jien Antonello Bela ma tfadal li xejn nżid ħlif ngħidilkom grazzi tal-lejla inqadtu magħna il-lejl tajjeb ħudu ħsieb. Grazzi. Kotta risposta ġiwassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room.